In-nefqa totali ta' pajjiżna biex jiġu finanzjati il-Pulizija, is-Servizz tal-Protezzjoni Ċivili, il-Qorti u l-ħabs tlaħħaq il-113 miljun euro. Dan huwa 1.2% tal-prodott domestiku gross li fl-2015 pajjiżna alloka għall-ordni pubblika u s-sigurtà. Statistika tal-Eurostat turi kif il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea nefqu madwar 258 biljun euro għas-sigurtà u l-ordni pubblika f'pajjiżhom. Total jirrappreżenta 1.8% tal-prodott domestiku gross tal-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li n-nefqa fuq dan is-settur hija l-ogħla meta wieħed iqabbilha ma' setturi ewlenin oħra bħad-difiża, ir-rikreazzjoni, kultura u reliġjon jew protezzjoni ambjentali. In-nefqa medja fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 1.8% tal-prodott domestiku gross. Bl-akbar ammont allokat għal dawn is-servizzi kien fil-Bulgarija b'nefqa ta' 2.8% tal-prodott domestiku gross, segwit mill-Slovakkja, ir-Rumanija, il-Kroazja u l-Polonja. Fil-waqt li d-Danimarka u l-Lussemburgu kienu il-pajjiżi li nefqu lanqas fis-servizzi li assiguraw pajjiż aktar sigur b'nefqa ta' 1% tal-prodott domestiku gross rispettivament. L-istatistika turi kif mill-finanzi allokati minn kull pajjiż għall-ordni pubblika u s-sigurtà l-akbar ammont kien allokat għas-servizz tal-Pulizija, persentaġġ ta' 1%, segwit mis-servizzi tal-qrati b'0.3%. L-istess turi l-istatistika għal pajjiżna li l-akbar nefqa tiegħu kienet fuq is-servizzi tal-Pulizija, persentaġġ ta' 0.7% u 0.3% għas-servizzi tal-qrati li huwa l-istess bħal-medja Ewropea. Il-persentaġġi tal-Eurostat juru li għas-servizz tal-protezzjoni ċivili u għas-servizz tal-ħabs alloka 0.1%.